Żewġ persuni ġew arrestati wara sejba ta' madwar 100 gramma sustanza allegatament eroina b'valur fis-suq ta' kważi 13,000 euro. Dawn wara l-fl-aħħar jiem il-pulizija wettqet sorveljanza fuq raġel ta' 49 sena residenti ħalaxa li allegatament huwa suspettat fit-traffikar ta' droga. Din is-sorveljanza waslet biex ġew innutati movimenti suspettużi minn din il-persuna. Huwa kemm il-darba jifrekwenta żona fl-inħawi ta' Ħalfarruġ fejn twaqqaf mill-pulizija waqt li kienet jagħmel użu minn vettura Range Rover. Minn tfittxija li saret fuqu instabet blokka b'sustanza suspettata eroina. Filwaqt li fit-tfittxija f'ħajt fil-viċin instabu żewġ blokkok oħra tal-istess droga. It-tfittxijiet tkomplew fir-residenza tar-raġel f'Ħalaxa u f'residenza ta' tfajla ta' 29 sena f'Ħaltarxin. Minn dawn il-postijiet ġew elevati diversi oġġetti relatati ma' traffikar ta' droga, numru ta' mobiles u ammont konsiderevoli ta' flus kontanti. Bil-każ ġiet infurmata il-Maġistrat Monika Borġgalja li ħatret inkjesta.